Wara s-suċċess tal-atleti Maltin u l-Open Ġenerali ta' Special Olympics li saru f'Malta fl-2022, il-Kumitat ta' Special Olympics Malta xtaq iħalli wirdejjemi għall-atleti u dawk li jridu jidħlu fid-dinja sportiva permezz ta' pitch tal-boċċe fiġnien il-ħaddim f'Ħaddingli, l-ewwel lokalità li għandha faċilità simili għall-użu tal-komunità. Dan il-pitch inawgurat mill-Ministru għall-Inklużjoni u l-Volontarjat Giulia Farrugia Portelli u l-President ta' Special Olympics Malta Dr. Lidia Abela. Dan il-pitch huwa xhieda tal-impenn ta' Malta l-inklusività u l-eċċellenza atletika. Mibni fuq standards internazzjonali, dan se jkun kruċjali biex atleti lokali li diġà jikkompetu flimkien ma' oħrajn li jixtiequ jibdew jipprattikaw dan l-isport ikollhom il-faċilitajiet adegwati biex jagħmlu dan. Preżenti għall-inawgurazzjoni is-Sindku ta' Ħaddingli Raymond Xkembri fisser kif 50 sena ilu kien hemm il-viżjoni li jinħoloq dan il-ġnien għall-familji u permezz ta' dan l-investiment il-Gvern qiegħed għal darb'oħra jibgħat messaġġ b'saħħtu favur l-inklużjoni. Qed nuru biċ-ċar li l-Kunsill Lokali ta' Ħaddingli jemmen ħafna fl-inklużjoni, flimkien mal-Ministeru tal-Inklużjoni ħdimna fuq diversi proġetti fejn reċentament ġie inawgurat fl-erja ta' San Pawl tal-Pitkali monument bil-sem ta' parti ta' persuni b'diżabilità u fit-tmiem il-ġimgħa l-oħra ingħata bidu għal proġett ieħor ħolm oħra li ġewwa Ħaddingli kellna l-ewwel dar respite għal persuni b'diżabilità. Il-Ministru Farrugia Portelli faħra din l-inizjattiva u fissret kif dan il-pitch se jibgħat messaġġ b'saħħtu favur aktar inklużjoni fl-isport fejn irrispettivament mill-ħiliet sportivi wieħed se jkollu l-fakultà li jipprattika f'ambjent siguru u f'konformità ma' standards tal-ogħla livell. Itenni tgħid li dan hu proġett li minnu se jibbenefika kulħadd, kemm l-atleti kif ukoll il-komunità in ġenerali. Ħaddingli huwa l-ewwel raħal f'pajjiżna fejn qed jibgħat messaġġ b'saħħtu favur l-inklużjoni u kif din id-disciplina sportiva tista' tintlab b'mod tajjeb ħafna bejn ir-residenti dawk li jgħixu fil-madwar u persuni b'diżabilità. F'indirizz tal-okkażjoni il-President ta' Special Olympics u mart il-Prim Ministru Dr. Lidia Abela sostniet li din mhix sempliċement inaugurazzjoni ta' pitch tal-boċċe, imma turija ċara tal-impenn favur l-inklusività anke fl-isport. Illum, grazzi għall-appoġġ li jirċievi Special Olympics, atleti ta' Special Olympics se jkunu qegħdin jistgħu jużaw dan il-pitch tal-ogħla livell. Nixtieq minn hawnhekk nirringrazzja lil kull min b'xi mod jappoġġja lil Special Olympics Malta biex l-atleti tagħna jkunu jistgħu jkollhom faċilitajiet tal-aqwa kwalità u tal-ogħla livell biex ikunu jistgħu jagħmlu isem lil Malta lil minn xtutna.